Il-ġustizzja soċjali titlob li l-ġid jasal għand kulħadd u mhux li l-ħaddiema u l-familji ikollhom iġorru huma l-piżijiet tor ta' gvern li tilef kull sens ta' ġustizzja soċjali. Hekk qal il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija mibgħuta mill-Viċi Kap għal-ħidma fil-Parlament u kellim tal-Oppożizzjoni għall-Enerġija David Aġus dwar iż-żidiet eżaġerati fil-prezzijiet tal-petrol u d-diesel li daħlu b'effett mill-ewwel ta' Awwissu. Il-Partit Nazzjonalista qal li żieda ta' 5 ċenteżmi tfisser li s-sewwieqa se jkunu qed iħallsu għat-tielet żieda fl-aħħar 18-il xahar fil-prezzijiet tal-petrol u d-diesel. Qal li din mhux biss iweda oħra tal-Gvern li qed tinkiser iżda li għal darb'oħra dan il-piż se jkollhom iġorruh il-ħaddiema u l-familji Maltin u Għawċin. Sa dan it-tant, din iż-żieda eżaġerata waslet ukoll għad-diżappunt mis-solidarjetà ħaddiema Partit Nazzjonalista li fi stqarrija qalet li l-fatt li l-Gvern qed jolli l-prodotti essenzjali qed iħalli impatt negattiv fuq il-kwalità tal-ħajja tal-ħaddiema. L-SHPN qalet li żieda ta' 5 ċenteżmi fil-prezzijiet tal-petrol u d-diesel hi daqqa oħra f'sensiela ta' daqqiet li qed jaqilgħu l-familji Maltin u Għawċin għax fil-waqt li l-Gvern ftaħar li l-prezzijiet tal-fuels inżammu stabbli għal sena sħiħa meta l-prezz internazzjonali taż-żejt kien fost l-orħos li qatt kien, issa żiedu meta l-prezz taż-żejt għadu fil-livell ta' $57 kull barmil.